Insellem lek, jien Sister Teresa, nitlob il-mulej jitfa' il-paċi tiegħu u l-fer fuqek u fuq il-familja kollha tiegħek. Illum eżis nixtieq hekk nkellimkom fuq topic differenti minn dak li konna qegħdin nagħmlu, għalbaqa li x'nagħmel da ġifieri se nkompli f'dak li konna bdejna l-programmi, l-iskedi biex nfakkarkom li kont nagħmel fuq Radio Marija ġifieri snin ilu. Insomma snin ilu hemm programm ġifieri kien fit-2024. U dawk qed nitfaħħhom bil-mod dal-waqt nispiċċhom. Imma jiena ġifieri matulek hekk ja żmien konna wkoll nintaqgħu grupp u nagħmlu prayer meeting, nintaqgħu quddiem Ġesu sagramentat, konna nagħmlu sija adorazzjoni quddiem is-sagrament, kienu jiġu grupp ta' nies konna nitolbu lejn u l-iskop tiegħu dan il-prayer meeting kien fil-bidu biex il-mulej jidħol fil-familji tagħna u fejn ma jistgħux jissolvi l-problemi li aħna bnedmin m'għandniex il-ħila nagħmlu, jidħolu fil-familji tagħna u jqaddishom u jsewwi fejn ikun hemm dak id-diskwit. Kien l-iskop hekk. Issa jiena però, ġifieri aħna konna nagħmlu sija. Issa jiena lilek sa nistiednek, jien sa nagħmel hekk ara. Ma nafx il-bidu ta' meta bdejt jew ġifieri jiena kull ma sa nagħmel huwa hekk ara. Sa naqbad gruppi dawn tal-prayer meeting. Naqbad wieħed, jien mhux se nitfalek sija, għax naf li kif appena tara sija, jien hekk jiġri li meta nidħol fuq il-Facebook biex nara xi ħaġa, Marja għandu sija dan, ġupp palbru. Jiena ma nixtieqx hekk, jien nixtieq li nintaqgħu verament ma' Ġesu u min jista' ikun quddiem is-sagrament tajjeb ħafna u min ma jistax anke inti li tinsab fis-sodda marida, forsi jkun hemm min isemmaħulek, ipprova iltaqa' ma' dan il-qaddis Ġesu divin tagħna. Jadna kif għaddejna hekk dan iż-żmien, Ġesu rajna d-divinità tiegħu, moħħbi f'tarbija, sar bħali u bħalek dan, ma ndunajniex. U ħalla lilu nnifsu meta kien fl-arniket ta' ħajtu fil-għaxija kellu jmur fil-ġnien, jitlob għax kienu jaf li ġejjin għalih, kien hemm min ġabijaw u ġveru. Prova jara x'sa jagħmel u baqa' magħna fl-Ewkaristija. U jien kull ma se nipprova nagħmel jew 10 minutes forsi naqbes naqra 11 pereżempju, nipprova nażel biċċiet hekk siltiet li ikunu ta' ġid għalik, li jlaqqawk ma' dan Ġesu, li jġeħluk tidħol f'intimità miegħu u titkellem miegħu. Tara x'paċi titnissel fik, taqtax qalbek, tara x'terminiet, jew inkella isma' l-ewwel biċċa għax li nkunu għamilna, nkun għamilt ċertu talb quddiemu, kultant forsi se tisimgħu għax kont ġieli naqbad xi song u nimmeditaw lilha, naduraw kieħobs tas-sema. Frott li mħabba li żjed minni u kont noqgħod nispjegah u mbagħad kodna nkantawha, tifhem, ġieli kont nipprepara qabel alla ssibuni nkanta waħdi, qed tifhmuni, m'għandix xi leħen, imma kont nipprova mmexxi u ġvera mulej itik il-għajnuna tiegħu. Allura jiena qed nintroduċi ruħi għalihom daw prayer meetings u jien se naqsamhom kif għattilkom biex inti ma jkollokx dan it-tul. Għax altru nintaqgħu darba f'xahar qed ikunu għaċċanin u jiġu għalih dan il-prayer meeting u nieħdu sem u jieħdu sem huma, intom ma tistgħux tagħmlu hekk. Allura li tisimgħu huwa forsi ma tkunx tista' tagħmilha b'din. Allura 10 minutes isma' lilu u jekk tolqtok xi kelma, xi ħaġa, kelmek Ġesu waqt li inti qed tadurah.
l-Ewkaristija, ġibbu qudiem għajnejk, Ġesu msakkar dak il-tabernaklu, Ġesu msakkar fil-qalb tiegħek. Għafa sidejk miegħek u għajdlu Ġesu, lilek qiegħda nitlob jiena. Ismani, ħeġġiġni, nadurak, infaħrek, għax inta min ifaħrek, inta min jirringrazzjak. Jina nawguralkom li dawn intom tilqawhom u tismawhom naf li għal-grazzja tal-Alla hemm ħafna ġifieri li qegħdin jidħlu f'dan il-YouTube spiritwali u xerdu. Nħu għos meta ġad, per eżempju, dal-axħar kont qed tfajt il-bicċa ta' meta l-Anġlu tal-Qaddisa Ummina Marija. U minn ma taf xejn dik ġeja bil-bramel tal-ilma bħal sħaba u jidri l-Anġlu. Qed jibgħat jgħidli il-mulej. Inti taċċetta biex iġġibilna il-feddej fid-dinja. U Marija li mdorrija dejjem tajdlu Iva mulej, għal kull min kan jiġrila. Għavolja ma femet xej, għasknet taf ma tajdlu Iva. Ġobitinna l-feddej fostna. U bissanna dan Ġesu, il-feddej li ġabitinna Omna Marija, jinsab xej ġodit il-kamra, t-tabernaklu. Inħalli fidejkom. Ix-xerjaw, kienem waħda għalli, ma grazzi sister tal-li fakkartna f'din il-ġrajja. U intu kol, faħru, għajċi sentenza ta' tifħir, tkun qed tejn u xerret il-kelma intu kol. Baċi maħkom, nselmilkom u jalla l-mulej ek għallina ningranaw miegħu flimkien biex il-ħajja tagħna tagħmel pass il-qudiem kif jixtieqna Ġesu. Nselmilkom il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom.